rridx naf, naqsek issa portentek, itlaq ma rridx narak aktar bajnejja. Jekk jogħġbok tini ċans ieħor. Għatlek ma rridx naf. Ibejja nirraġunaw ftit bil-kalma. Bħal nies edukati u maturi. Ma nirraġunaw xejn. Jekk tagħmel ġurnata oħra ma wiċċi breakdown taqbadni. Nimbidel. Żgur nimbidel. Itlaq! Iba kollok nila minni, eġa daħalni. Ħan ispiċċa niġġerra mit-triqa l-oħra, iżi refuġjat. Imwarra minn kulħadd. Fix-xita, fil-kesħa, fis-sirda. X'qatt tagħmel ħażin jien? Żgur li ma jisħolli xejn. Itlaq! Jien li mhux se tħallini nitlaq għal riħi. Lonely, I'm Mr. Lonely. I have nobody for my own. I'm so lonely. I'm Mr. Lonely. Wish I had someone to call on the phone. I'm lonely, I'm Mr. Lonely. I wish that I could go back home. Hello. Għat ma rajtek għaw qabel, jaqaw ġdida. Iva ġdida. Fiex nista' naqdik jekk jogħġbok? Tista' taqdini f'ħafna affarijiet. Tista' tibda billi tgħidli x'ismek u x'se tagħmel illejla. Ismi tista' taraħ minn fuq it-teg. U x'se nagħmel illejla mhux affarijiet tiegħek. Għandek bżonn xi ħaġa oħra jekk jogħġbok? Għandek fejn tmur illejla? Għax fil-każ naf post tranquil fejn nistgħu marra nieħdu tazza mblok fil-bit. Ma noqogħdu nisimgħu ftit mużika romantika. Nsiru nafu aktar il xulxin mill-qrib. Għandi fejn immur u għandi ma' min immur.
Issa jek joġbuk, tkompli xittellifni. Qed interfek għax qed nistaqsik għal ftit informazzjoni, mela ma tafx li the customer is always right? Biex tkun customer trid tkun xtrajt xi ħaġa, u inti għadek ma xtrajt xejn, allura nista' nibatek is-saq il-ħas tal-marsa. Kalma nofsa kelma kull metlek, qed nipprova nkun friendly miegħek xejn iżjed. Grazzi, ma friends għandi kemm irrid. Issa mhux ħajjar tkompli tagħmel dak li kont se tagħmel? Kollox so, ħammurna, tittilaba ta' diffiċli, ma jimportax. Minn tiffissaj fuq, jew ma tridx turi. Batni, ta' kif indunajt? Naħseb qed tisma' qalbi tħabbat għax bħalissa qed inħossa se toħroġ bil-ferħ. Jekk ma telatlix il-pressjoni wkoll, naħseb anka deni għandi għax qed inħoss lara xoq għalija. Għallina trid mur kompli. Għal xejn qed tipprova taħbi. Inti taf daqsi li meta mara tgħid le ma jkunx ifisser veru le. Ikun ifisser iva. Meta tgħid iva jkun ifisser le, u inti qed le. Jiġifieri jfisser iva. You know int. Catch you later. Cara, buon viaggio.
Ħalli fidi, senjur. Nadda filek jien. Tara kemm ġi tajjeb? Thank you, thank you. Jissu ma kien xejn. Grazzi, eh? Ċeżajr. All right. Allura, il-lejla fejn sa ngħaddi għalik? Isminti għaw ma tifimx bil-Malti, biex niprofa najdlek bil-ċinis. Jien, il-lejla għandi ma minn noħroġ. U tek mux satħalla il-min għandek miegħi. U għalix ma nħaltux? Għaxin speċjali, imżejjen b'kull ġimil naturali. Isek il-bajja tal-melliħa, mela. Fanni lady, jien imżejjen bizbaħdon, simpatiku, intelligenti, għandi text fil-bis, u nejdu għakifini, kif sabiħ gustus. Mura sa tqalla l-istonku. Għada, għallejl insa kollox. Mela jien għatlek għal xi ħaġa l-lejla. Tieqa xi ċempilli, iż-żejja kollu żejjed, tiffittani xiktar inċempillek jien fil-każ.
Għasċans nisbaraħti muħajtini. Minem? Inġal, Pierre. Pierre? U da xie Pierre? Mux Pierre li jaħdem l-isparux? Wejja xarma la mandekx tamel. Mux għed tarafni, Pierre. Mela ma tistax tiċċajta miegħek int. U da x'wiċċ għandek? Jaqa' kellek xi ġurnata ħażina fuq ix-xogħol? Il-ġurnata tiegħi mhux dejjem ħażina tkun. Lif gwaj ma narax ma wiċċi. Mela għadu ma ġaħat. Ninta l-ewwel. Ħanħallihom bexa għax daqs jiġu l-oħrajn. Mhux qatt tiġi kiesa. U ġib terba fiex kemm birra jkollnax nixorbu. Ma għod bil-silek kieku ġelbiti vojta? Mir-rabiż ġib. Ma ġibx ħaġa xi naqru. Għamil fejn għax tistri ta' bħala ners professjonali nassigurak li qatt mhux qed bagħti b'xi barxa fl-istonku. Hija nofsa kelmet lek hemm xalfejn tagħmel plejtu. U issa ma jġib xi ħadd mill-oħrajn xi ħaġa xi naqru. Dak għalfejn qed ngħidlek għax illum baj fuq ix-xogħol u ma kellix ċans immur nixtri. Dammewni fuq ix-xogħol u tinħossni mbażwar u eżawrit kemm fiżikament u kemm mentalment. Iwa, bil-mod, il-mod mux taqta xi arterja. Min jisimgħak titkellem jieħu l-impressjoni li inti xi wieħed biżel u tbati ħafna fuq ix-xogħol. Inti tbati fuq ix-xogħol totti l-pirmli, jom kellha tiġri minn sala l-oħra bil-patella f'idek. Ejja ġurnata minn floki, ħad tkun taf xi ġifieri. Ejja, qed nisfidak. L-aktar meta jkollok xi retavru titkefnu. Mhux intom taqtluhom, minn xarbu kieru l-bakkarja ħanini. Ara vera għandek wiċċek imċappas bil. Dak li jkolli fil-patelli! Samtni bid-dak, bid-dakka. Għod kessaħ taħantik strejġu nofsu ċakun kisserulek, inkorrik. U għada flok toqgħod tiġri bil-patella minn sara l-oħra tispiċċa f'eħta sodda. Bil-plastic surgeons jippruvaw jirranġaw lek il-forma ta' wiċċek. Għax bid-daqqa l-intik, laqqas tal-familja ma jarfuk, it-testa d-DNA kollhom jagħmlulek. Għara tispiċċa xint li star gustus għax bit-tisbita l-intik. Anka l-livell ta' zokkor inwaqqalek. Wasanna ħna. U wasaltu fil-ħin ta' għax dak li qabbiż il-ftit ieħor. U fil-pis jispiċċa ħanajdlek. Isa prova ħa toħroġ ta' hero. Intom dejjem l-istess, dejjem tiġġieldu jew. Mhux veru, qed jgħani għażjien. Ma tridx tgħid li ntbiżelu. Tali għax jisbaħ. Ġifieri intu wkoll qed tgħid li jien għażjien? Tiċċajta jgħat. Tajt mi tista' tieħu ħaddim tas-sena. Xogħol li nagħmel jien ħadd minnkom hu kapaċi jagħmlu. Veru, ta' sewa qed jgħid li ħadd mu kapaċi jagħmlu, min se jagħmel ġurnata sħiħa iċċassat qudiem 4 monitors hemm. Irid inkun jilħem kollu konċentrat. Mhux hekk. Deb tistenna l-pressjoni tat-turbini titla' biex tmur ddawwar xi valv. Mhux dak biss li tagħmel int. Imma min nisimgħu jitkellem jaħseb li l-power station waħdu jmexxiha. Ora ma tiftax xaqlek ta' intu kol ta' għax int bħalu demri ta' iċċempel fiex kien iċċempel l-enquiries ħadd ma jirrispondik. Eltin John ikun hemm, għax kull darba li nċempillu, kull darba lilu nisma' jkanta. Miskom tagħmlu ġurnata kif nagħmel jien. Kieku laqqas biss timxu. Sarem, hej, u inti mhux ġurnata bil-qeda fit-taxi tagħmel tittantal dik l-oħra. Vera bil-qiegħda nkun, imma nkun qed insuq. Wara għamilhom ġurnata sħiħa għas-suq fix-xemx. Iżjed illum, ħratt il-Malta ma nafx kemm il-darba. Mulġibek taħdem bit-taxi l-Awstralja x'tagħmel. U mbagħad illum il-ġurnata bdiet ħażina minn Filghodu. Kelli kirja kmini, żewġ turisti lejn Buġibba. Wassalthom malli niżlu ħarist fuq is-sitta wara u rajt karta ta' 20 lira. Għadd tajba daħlet il-ġurnata, mort għall-kartiera u ma sibtix. U bdejt nidajta invażat. Għaliex? Kelli 5 lira fil-kartiera. Kellek mija. U intejjem hekk penti. Daqqa ħadu lek il-flus, daqqa waqatlek il-kartiera, daqqa serqu lek xi ħaġa minn ġol taxi. Jiena lek nidaj, għax niġjaw u xi tux bħal da ma jemminniex li tlift il-kartiera. Jien, bezzu. X'beżżu l-beżżu li int misħud imħabba d-dali tidajx. Ma nidajx. Mela jista' jkun ma tidajx meta jiġri lek hekk. Issa fil-kas taf x'nagħmlu. Inħalluh jerbaħ fil-poker ħalli jġib dak li tilef. Issa twada daqs kemm mid-grass. Daqshekk galantom jien. Qed narhom mill-euros jaqgħulek mill-but għax ma tajx li għandek ejra bażwija lija. Jien? Najra lejk. U bħadġi narfu għandi najra lejk. Għax jien George il-Penti, king tan-nisa. Isma' inti jaqgħu xrob qabel ġejt. Le ma xrobx, imma beħsibni nixrob għax nafu li għandek fliexkun whisky moħbi għaw ġew. Whisky?
Dak ilu li spiċċa. Dak kollu li l-kom sqejtu. U xintom kollu xrobtu. Għammur niprepara. Ja billek. ġewwa jien. Narakom u nirdoppja. 10 cents. Ma tagħmel xejn miegħi ħanini. Full ta' xjuħ, beċċur! Fajja talla, sewa millek. Għalik, kem għandek il-senek kwil. Ma tibbilawx u tifqa! Ma tiġi ħażin iftħela ta' Iva ġaressa. Edward, il-Kuġin. Hobbi tal-qab tiegħi, jaqbadni l-bart anki nisma' ismu. Tirrispondiex ta' ħalli ċempel. Issa dak jiddejja l ta' qalbu. Min, Edward jaqta' qalbu. Qed tara kif qata' qalbu waqaf. Forsi ċempellek biżbal fuq kollox. Ma tantx jagħmel żbaljek, Edward. Forsi jrid intaqa' miegħek. Il-bombilji liberanu jkollu ħina minni. Fil-kastres u xlawta, għax xara x'jagħmel ikjara l-post kif inhu. X'fih ħażin ġo? Xejn. Eżatt kif ħallitu ommok għall-erfela ħallejtu għaw. Ħallitu pupilla ommok, issa rax mandra għamiltu int. Safrat tandema u tiġux telabu l-poker? Qatt ma morna nħadd minnkom. Mela la tiġu għaw sinjal li kuntenti biħmiċ li għaw. ċettilkom. Issa tan xirid. Għalfej tiġempi. Mux biex joqgħod jeqret u jikpi miegħi biex jgħidli telqet u tfajla. Telqitni ma nafx għalfejn, dejjem irrispettajta, dejjem imħabba rajta, eċetera. Ħajkolli nirrispondi. Le, ta' tirrispondix. Hallo. Edward, x'inqal? Aw, Charles. Nista' niġi saħdek? Għandi bżonn nkellmek ftit. Ma tistax tistenna sada, issa dal-waqt nidħol norqod taf. Titgħu torqod meta għandek in-nies? U inti kif taf x'għandi? Għax bħallum tilgħabu l-poker. Intu l-bella kumpanija. Nista' niġi? Ġiblu skuża u ħeles minnu. Aħjar ma tiġi xejn għaliex dal-waqt sejrin. U le ma lajna sal. Żgur ma tilħaqx tasal, ħajkunu telqu meta tasal int. Nilħaq nasal żgur. Issa tara. Hello, Edward. Tara kif wasalt? Tiftaħlux ta' keċċiħ leħu. Mabula tagħnek kittaħlu fnina żgur. Le!
kif int, ħika minna ma narawk. Tassew, fejn rasek? Li ċalli dem s-saqsu fejn tkun? Ħadja, pem, ejja, għaddi, jitfol. Poġġi da xejn. Jaqbad dak is-siġġu għajja laħdejna, Edward. Poġġi hemm, iġbed is-siġġu law. Aħna ħankomplu salaw. Ejja, ħa, għaw fiex kun birraw. Għaw fiex kun birraw għana bil-bit. Ressa s-siġġu. Min ġowa? U bella birra. Għati dejqek jgħaw? Le, ma importax. Toqx il-fejn maħba fija, taf. Ma importax, niprofa naqtaħħom ma xolew. Sewa tagħmel, m'għandikx idea xi stara jagħmlu. Ejmek ngħid għall-mama, ma tiġ tisma'. Għax it-sija ġiża tpejjeb, hux? Tpejjeb inejt. Tfakkarni fik. Għalix? Għax tpejjeb isa ċumnija tal-power station. U kif init, sija ġiżka minna ma nara? Tajba. Tajba ħafna s-salas. X'ġara, Edward? Għalix qiegħed hawn eżattament? Iġġietni. Tifadni l-barra. U bok, tifatek il-barra? Imma għalix tifatek il-barra? X'għamiltilha? Xejn. Dejjem rispettat minn għandi. Taqqa waħda b'dintwesa u tifadni l-barra. Imma dak forsi kelkom xi tgħidu fis-saħna tal-mument tifatek il-barra. Issa żgur qed jiddispjaċi għamma. Bis-saħħa ta' ġiża li kellha l-ħila teħles u dak l-iskamblu ta' bina Edward. Cheers. Thank you. Issa nista' ngħid li ninsab ħilsa. U mur fejn irrid. Nagħmel li rrid. Indoq x'in irrid u mpejjeb sigaret fejn u meta rrid. Mela ma kienx ħallik tpejjeb. Mhux impejjeb kien iniżilu li valen u sigaret. Jien wasalt. Itpejjibt. Le ma pejjibx, ir-riħa li qed ixxomm minn għandaw ta' fuqna daqs kemm ipejpu. Mhux vera, int pejjibt. Ejja nxomlok ħalek. U x'ixxomm li ħallini, itlaq. Ejja nxommulek. Għaxi ħossibek jgħamillek, eh? U ħallina minnek daqqa xidek u rriħ, u tqabdu l-allerġija, u mbagħad jaqbad iqaqqa, u jgħid li qed jinqadalu nifsu. Waj, ma dak rabba b'ħafna qżis. U insomma ma nafx li nħareġ jiġbaħ tajjin, jiena m'għamilli xejn żgur. U missieru ħalla bisjaf minn kien. U issa mhux naqra li ħlist minnu? U aħna nistgħu niġuwaw. Meta rridu! Hip, hooray! Hip, hooray! Hip, hooray! U issa nista' verament ngħid jiena mara ħilsa u nagħmel li rrid. From the blanket to the shore, from the shore to the water. Guess there isn't any more. Allora stessa tagħmel. Minni ma nafx. Jienet forsi. Le, Edward toħox għalik imma aħjar le. Għalftit jien biss, sakemm insib posta lija. Aħjar le, Edward. U ejja, Charles, please, ikollok ħnina minni. Sibt ruħi barra, keċċi għal xejn b'xejn. Abbandonat minn kulħadd. Ħadd ma jridni. Kulħadd iwarrabni. Kulħadd jistmerni. Ar minn annimal spiċċat. Missek tistri ċala. U għeżom muftit miegħek miskin. Sakemm jissetilja. Għassek imbarrani għax ikol tagħmel karita miegħu. Għasib wara demmek, parti minnek. Isma' minni, Edward.
Mur id-dar u erġa' prova arranġa mommok. Dik id-dispjaċija bħalissa u żgur terġa' tilqak lura. Le, kuġin, ma nistax. Għantik nerġa' mmur lura. ċeppel il-pulizija. Iċċepelu, emmenti bil-fors li għamiltila xi ħaġa, bil-fors li ma tix taf bikek. Le, ma għamiltila xejn. Dejjem rispett rat minn għandi. U għawedward bil-ħabber il-nikola ta' bil-pasta, is-nisraqta. Veru? U għalix? U għax il-ħelu kien il-zokkor. U t-zokkor mux tajja pastaħħa. U l-mel mux tajja għax jtajna l-pressjoni. Il-butir iżid il-kolesterol. Il-kafe għamil l-nervi. U mit-telf ħagħoħra. Mela kont set edha l-isptar. Għar minnek, għax dal aħħar mort l-isptar, laqqas bis rit nerġa' mmur lura lejn id-dar, għax hemmhekk kien isni xalata. Ma l-faċendi. U xo kien jagħmilha kollox? Iva, u jagħmilhom li l-faċendi baħanajdek ta' aħjar nitqammel milli neġ dawk il-kondizzjonijiet. Iżarbun. Iva bilħa. ċekjajtilhom l-expiry date u x'mama? Iva ċekkjaj tal-expiry date. U ma xtrajt xi ħaġa fil-container tal-plastik ux? Ma xtrajt xej fil-container tal-plastik. Prosit. Ejja poġġi. Għamilt ftit ħalib sħuna u tadix fin-nofs għax neħilu il-polish il-madu. Kollis. Issa, poġġi. Ama, għawdar l-artiklu, aqraħ, jitkellem dwar l-ikel. U kemmu aħjar għal saħtek li tal-lih l-ikel, u mux tal-lih. Anka minħabba li ġene ma jkollokx dak it-tir ta' żjud. Ma jien il-qalinħob. Min fuq li nibżalek għal saħtek, titrattani jek. Tibżali xej għal saħti, Alla jgħinek, u jekk inti tittikol il-ħaxix molli, għamel li trid, imma li tindaħallix għax jien il-qalinħob. Tabu, kemm qed nikola bil-qalb bil-pasta. U għatti ġarax taj. Għada fil-ħodu, English breakfast tagħmel. Chips, bajda moqlija, salzet u biċċa tal-Malti, bacon u biex indizzel kollox. Nagħmel flip, mafus fuq il-whisky. Allura bil-forsaw tiġi toqgħod. Aw għandi żgħir m'għandix fejn nduru. Għax ma tmux toqgħod għandik li toħroġ magħha x'isima. Charmaine? Charmaine telqitni. Wara jaqbad noċ moħra, Claudia. Allura marru għand Claudia. Telqitni wkoll. Oh, santa. Ħallini noqotaw u nwedek li lanqas kun taf li jgħataw. Aħjar le, Edward. Ma jaqblimniex isma' minni. Aħjar le. Kollox sew. Ciao, ħbib. Lejl tajjeb għal min għandu saqqa fuq rasu. Charles. U għal-wicċek kien minn taħdar. Se tħallih joqgħod barra fi triq. X'inti dun nagħmel? Inżommu għaw jew? Issa titkażaw? L-ewwel ma bdejtux tgħidu li tiftaħlux, sib skuża u eħles minnu. Imma li ma taħlux ħaġa. U li titfaw barra, ħaġa oħra. Miskin, se spiċċa joqgħod barra fi triq. Armi klandestin. Ma nafx kif se torqod dal-lejl. Taf li kuġinu qed jiġġerra minn triq għall-oħra mingħajr saqaf fuq rasu. Eqfu ta? Tkomplu sejrin biha? Issa xi tridu nagħmel? Mur fitxu, sibu ġibu hawn, dak li għandek tagħmel. Għax ma tmurx issibu int u żommu miegħek. Anton mi? Se ndaħħal ħaġa barrani Anton mi? Sewwet jgħidlek. Wara kollox kuġinuk. U l-familja tiġi l-ewwel qabel kollox. Ta' il-pariri issa, tistħaj li ġdu George Preka.
Xi waħda din? Dajt reġaġi? Għasandi moħemmur niftaħ. Ħammur niftaħ jiena. Reġa ġilura ta' Madonna tal-ħnina. Oh le, mhux veru. Mhux tal-li ma reġax ġilura, tal-li jaraw xerba tiqbil ġibtilkom. Mhux jirrispondi. Ma nafx jien. Imma meta jkun hekk il-bniedem jasal biex jagħmel kollox. Għax kif jgħid il-Malti, aħjar asfur fidejk milli mija fl-ajru. Biex għandha x'taqsam. Ta' skulli għandha x'taqsam. Ġifieri aħjar tmut tfittxu ssibu. Kieku jien ma noqgħodx b'sabri. Ma rajthom xajnejh kif kienu ċassi u mberqi. Jgħid mur tfittxu ma jmux imur jagħmel xi bużullokta. Mur fitxu. Mhux Alla ħares qatt jagħmel xi waħda tinkiteb u tibqa' fuq il-kuxjenza tiegħek. Kollox sew sejjer. Ara jien kemm jinsallab sewwa. Ma nistax noqgħod bikwieti fi ħwejġi. Proset ċal, se tagħmel ħaġa ta' nisrani. Imxu, ġej miegħi? Ma taħsibx li din hija xi ħaġa ta' bejnietkom. Mhux xieraq nidħlu aħna l-barranin fiha. Mhux aħjar noqogħdu hawn, ħallek jiġi lura nkunu nistgħu nċemplulek. Whisky. Check it out, check it out. Skużi, jinnoqtaw, inċed tagħmel. Anki jinnoqtaw. Inti l-kuġin ta' Edward, erda kuġinuk. U kollu kemm hu. Ma jmissekx tistħit fajtu l-barra f'nofs ta' triq, laqas li kien annimal naħseb wara. Int lanqas qalb għandek kemm int kattiv, int inuman. L-ikbar kastik mhux biżejjed għalik. Ara jien mill-bidu ma ħaġ grazzja miegħek u issa komplejt tax-xaqta. Daw it-tika tifrintom appostalija. U għadni lanqas biss bdejt. Mela, għas-saħħa ta' ċali l-aħħar ftit li. Ejja tfallu ftit hawn. U x'ngħidu? X'ngħidu? Menejja u najdu viva ċali, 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 u l-whisky, viva ċali, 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 whisky, whisky, viva ċali, viva ċali. Mill-bidu ċammejt x'tip ta' persuna int. Tajba wkoll. U jien nżilt nixtu biex nelqu ħalla ma jmur kien. Nżilt tiġri biex tilħu għax nigżitek il-kuxjenza f'dak li għamilt. X'għamilt? Mek jien għamilt xi ħaġa ħażina. U għamel, għax lilu keċċit il-barra mu, anzi, jimbdejt nilqaba li marreċ nżommu miegħi fil-flet biex nġelu jmurru l-rant ommu, ħajerġaw jingħaqdu, ħajerġaw jirrikonċiljaw. Għax jien għandi laqda tal-familja għal-qalbi. Jien nixtieq narhom ma' qudejn dawk, għalhekk għamilt dak li għamilt. Għam kont obserni t-rispettani daqsek. Ġifieri nista' niġi noqgħod miegħek. Mhux ovvja, il-familja l-fejqeda kuġi. Grazzi, kuġi, grazzi. Messa toħx tagħmel hekk għax għandha qalbi sejra ma ngħaqbad nikfi. Issa tista' tgħidli fejqeda. ċin notaw xi 15 ilu mal-papa. Il-ġimgħa l-oħra bdejt naħdem is-supermarket. U ġifieri qabel fejn kont toqgħod?
Għax inkun nota rasi, missa miskin il-papa madux ta' waħdu, u ġejna f'appartament fl-imkien għadu għaw. Ġifiri missieri li għortaw daw l-appartamenti. Minnu missier? Ġibu affarik, kem ġejb mistoqsijiet? Isma bejnietna l-affarijiet ċorta l-istess għadhom ta' għalija ser tibqa l-iktar raġel antipatku kisa. Ejja, minħabba dik il-bicċa ċorta supermarket għeddej. Dak provajt nitkessa ħnaqra biex nimpressjonaku. Emmissa minn tista taqta li xewqi. Minn tista taqta ħilek u ġetaw dejli xismek. Ġokeri, ġaqqa li maħna ċas, salvar. ċali, sexy. Kif minnu missi? Ġej għal-bar ma'kom, jistennewni, ċaw, Għarak. ċaw, ċali. Allura, kulħadd telaq. Għallek waħdek. Ma tibżax. Jiena u se nibqa' miegħek. Nhar it-tnejn. Iltaqgħu ma' Zija Jolanda. Mela tu maġiħat. Enta l-ewwel. Fil-fatt ħanħallihom bexa għax daqt jiġu l-oħrajn. Le, enta l-ewwel. Ħanħallihom bexa biex meta jiġu l-oħrajn ma jqgħodux jħobb. Taf għalfejn qed ngħidlek għax illum ma kellix ċans immur nixtri. Żammewni fuq ix-xogħol. U għalfejn qed ngħidlek għax illum laqqas kelli ċans naqaf nixtri. Żammewni fuq ix-xogħol u qed inħossni mbażwar u eżarmik. Taf għalfejn qed ngħidlek għax illum ma kellix ċans immur nixtri. Żammewni fuq ix-xogħol u taf kif qed inħossni mbażwar u mifluċ qed inħossni mbażwar u mifluċ fiżikament. Mannaggia, Ibejja, n-raġunare. Iftaħli, eġa daħalni. Ħan ispiċċa. Għan s-sitċa l-ġerra. Action. Ikollak li David. Xejba, ejja, sorry. Ejja, nirraġunaw kif fil-kalma. Għabula tagħna jekk tiftaħ b'jdejna skont. Le, tiftaħlun. Ej! Edward, kif intħika minna ma narawk? Kif inhi rasek? Min fuq li nibżalek, għasaħtek, titrattani jek. Tibża li xeħi, u għalla jgħinek. Jek tittisrob. Għad kessaħ ta' sabiħ ħantik daqqa tajba f'nofs wiċċek un farragulek. Inkorrik, u għada flok toqgħod tiġi bil-patella minn sala l-għara spiċċa f'ħeħta sodda. Bil-plastic surgeons jippruvaw jisowulek il-forma ta' wiċċek. Kemm inti ħellu qsamtni bidda. Oqgħod kessaħ ta' ħantik strejt tajjeb f'nofs wiċċek un korrik. Nirvinak, u għada flok tispiċċa tiġi bil-patella minn sala l-oħra tispiċċa f'ħeħta sodda. Bil-plastic surgeons jippruvaw jirranġawlek. Għala ġej oħra. Missek tistriċal. U għajazom muftit miegħek miskin. Sakim jissetilja. Laqqas dik imbarra, għana xi kol tagħmel karita miegħu. Aħseb wara jkun parti minn demmek. Parti minn ġismek. Taħles minnu, taħles barra, tiftaħlux. Ma li tħalleh barra mod. U li titfaw barra ħaġa oħra. Miskin, min jafej se jisibru. Lesa, sena għalla. Nej, titfaw barra, għandu Sewet jgħidlek, wara kollox hu kuġinuk. U l-familja tiġi l-ewwel, waqbel kollox. U fejn tidħol il-familja, ma jersaq ħadd.